Il-konferenza tal-aħbarijiet li ħadet bis-4 minuti wara li ftit tal-ħin qabel naqas milli jikseb l-appoġġ tal-maġġoranza tad-deputati, il-Prim Ministru Lorenz Gonzi xorta qal li l-vot kien ċar u kategoriku. Il-dibattitu li beda nhar it-tnejn issa ingħala vot ċar u kategoriku dal-vot. Il-mozzjoni li preżenta il-kap tal-Oppożizzjoni ma sabitx il-maġġoranza kif xtaq. Minkejja li qal li wara dal-vot mhux kollox huwa normali, żied li huwa sejb għaddej bix-xogħol tiegħu b'mod normali. Fost l-oħrajn ħabbar li nhar it-tnejn se jattendi għal summit tal-Unjoni Ewropea. Illi nhar it-tnejn li ġejjin hemm summit importanti, informali imma importanti tal-Unjoni Ewropea illi ser nattendi għalih. Il-pass li jmiss kont Lorenz Gonzi huwa li jsolvi l-kriżi internament fil-Partit Nazzjonalista. Ura nittama li fil-ġranet li ġejjin nkunu nistgħu wkoll jien inkun nista' flimkien ma' sħabi nieħu inizjattivi interni fil-partit biex naċċertaw li jkolli l-Partit Nazzjonalista kollu warajja. Fit-tmiem il-konferenza tal-aħbarijiet, il-Prim Ministru maċċettax li jwieġeb mistoqsijiet tal-ġurnalisti. Prim Ministru, l-vot ta' dalgħodu jagħtik iċ-ċertezza li tlabt il-ħadd? Ftit tal-ħin qabel bdiet il-konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru Austin Gadder jagħti istruzzjonijiet dwar kif għandhom jintramaw il-bnadar fejn kien se jitkellem Lorenz Gonzi.